L-erba' filgħaxija l-attivisti mis-soċjetà ċivili jenaqdu flimkien f'dimostrazzjoni quddiem l-uffiċċju tal-Prim Ministru. Din il-protesta sejħet fid-dawl ta' dak li ġara fl-aħħar sigħat fejn is-sit tal-kumpanija 17 Black Jorgen Venek ġie arrestat. Dik li kienet it-tieni protesta fi ftit jiem kien hemm vuċi komuni kontra l-korruzzjoni favur il-ġustizzja u b'appell komuni biex il-Prim Ministru jieħu azzjoni fil-konfront ta' dawk involuti f'diversi skandli fl-aħħar snin, inkluż dawk qrib Joseph Muscat. Intant tul il-protesta, uffiċjal tal-Pulizija kellha tingħata l-kura wara li karozza ministerjali li fiha kien hemm il-Ministru Owen Bonnici u s-Segretarju Parlamentari Aaron Farrugia saqet fuqha mingħajr intenzjoni. Kollox seħ meta żewġ deputati tal-gvern daħlu fil-karozza imdawra minn grupp ta' persuni li kienu qed jattendu għal protesta mis-soċjetà ċivili. Ma li d-deputati daħlu fil-karozza, ix-xufier saq mingħajr manduna li qudiemu kien hemm uffiċjal li kienet qed tiftaħlu triq. Da bil-konsekwenza li saqal fuq saqajja u għaddew xi ħin sakemm dawk ta' madwara irrealizzaw b'dak li kien seħ u talbu lix-xufier biex jirriversja.